Signori Bonġu, unil-akom għal-dan il-business breakfast li għetin sejhulu Maltas Energy Agenda Making the Green Transition a Reality. Grazie għafna tal-ljena Dil-konferenza dal-lodu jorganizzata min rappresentazzjoni tal kummissjoni Ewropea f-Malta b-kollaborazzjoni ma Times of Malta. Aħna għedna biex niddiskutu il-modi ġodda un-notfa li il-pajis għandu għoddimu biex jibdaji ġenera l-elettriku. Grazzi għafna tal-lina għattu maħna intom, għahna għet nistednukom biex fil-imkim mal panel penil intom u koll li għaw fl-udjenza, li stakeholders, li għandkom opinjoni, argument, jew mistoqsija u li t-ixtiqo għasmu għamana, għanna l-ġurnalist kollega Tana għana Daniela Lull, fl-udjenza, għandu l s fideħ, jgħak tħossu li fxihin, xi mistoqsija, li l-ċaħat minn dal-penil, jew inkella li t tiddiskutu t-diskutu bejnietkom fl bil-qalb kolla, għahna bil-mikrofon. U e, peress li edin live sakemm ma tiddowx u ma mat, mat, tinżox. E, ma naħsibx li għandu jkollna problemi. Għanna u koll udjenza li għed t mid-dar għal ninsabu live fuq Times u fuq social media ta' Times of Malta. Intom u koll li għed n na mid-dar, e, t l mistoqsijiet ta'kom, l-argumenti ta'kom, e, u aħna jekk ikkunem meċċan, sa' xe naraw kif se t-izvolġi l-diskussjoni, koll jaqrom u nipruvaw nir-respondu l mistoqsijiet u nitħluf dik diskussjoni nil l il-panel il li għu ċentru ta' din il-diskussjoni, nil -ministru l ministru tal ambjent l enerġija u l-Intrapriza, l-Onorevoli Mirjam Dalli, grazie ħafna tal-eċċetajt li ta l istedina il-Professur Luciano Molestagno, Direttur tal-Institute for Sustainable Energy, grazie ħafna l-Ekuhol, il-President tal-Malta Chamber of Geologists, Dr. Peter Gatt. Grazie ħafna tal-eċċetajt li l istedina e, Il-Green il Energy jgħasujġed vast ħafna u ħan ipruvaw kem jistajkun imma nikkonċentraw fuq kif qed l-elettriku. Sa kem nistaw naturalment frikantri id-diskussjoni t-mux imkini ma jimportax imma qed nipruvaw nikkonċentraw nik fuq l-elettriku għalix qed ikonna bżonnu ħafna aktar u aktar jek sana bu aktar vetturi għall-elettriku għirrid naraw minn fejn senġibu dak l-elettriku b'mod nadif għax il-karotza -il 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 ma tħammieċ jek imba tħammieċ il-power station biex nċarġiawa u għaliex 86% tal-elettriku f'Malta aħna għadna li produċuħ bil-gas mid-delli mara, għallura għanna bżonn soluzjoniet mal-għajf. il soluzzjonijiet li għet jiprezenta l-gvern, dr Dalli, u illi għedin titkallmu għafna fuqom, u ma renewable, li ma jħamġuċ, illi ma jħamluċ xsara, bħal offshore solar and wind, per eżempju, li għan id dalwaqt. Però waqt li għahna l-tajna għet namlu konferenza għeku għet nipruvaw namlu mill-li nistaw biex jimbidlu, l-bira toħroġ uħroġ dil-ahbar. Illi fil-għuqt li għet nipruvaw nidbjadu mizzejtu l-gas, Il-Ministru tal-Finanza ħarresht a' rija li ta' licenzja l-kumpanija li tħaffera' z-zejt u l-gas biex t-esplora' jekkemx z-zejt postijiet fil-bahar fil-senten li ġejjien. Aħna ħana il-bujom ħaniex. Dak li jgħet r-referi għalli u ma' licenzja biex jisiru studi. Pero id-direzzjoni ta' dal-pajis jgħacħara id-direzzjoni ta' dal pajisija -um, l, -l, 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 -l li l-ekonomija tagħna. Issa meta ngħidu niddikarbonizzaw l-ekonomija tagħna qegħdin nifmu wkoll li niddikarbonizzaw dawk is-sorsi kollha li jistgħu b'xi mod jew ieħor ikunu qegħdin innitzu. Illum qegħdin nitkellmu dwar is-settur tal-enerġija primarjament. Mela għandek settur li kien jibbaża kważi kollu kemm hu fuq il-heavy fuel oil. Għamilna qabża għall-LNG li kienet qabża tajba, għalix inti naqqas numru ta' emissjonijiet, għandak u koll però eh, pero ovvjament, kif tejta jepint, għanna porċin gbira tal-enerġija ta' għana ta li t-dependi mill-LNG. Mil u għallura, għal-kem għu iktar nadif minn fossil fuel zohra, xorta għadu fossil fuel. Iġifiri, ifisser li jena, bħala ministru li jena responsabli minn l-enerġija, il u koll minn l-ambjent, irritnara li dik il abza lejn sorsi għaktar notfa namluwa. Em, meta inħares lej dak li għedin namlu bħala pajis u fejn irridu mwarru. Meta nara lej dak li għedin namlu bħala pajis, għalija u għata sodisfazzjon, per eżempju, għan samilak figura wahda għalix ħarġet u kol mill-statistika tal-Eurostat. Il-target u bħala pajis u għal nilħu ir-renovabli sa s-sena 2030 fil-percentax ta' 11.5%. ġifri fil-target ta' dal-pajis u għalli konna 11.5% renewables sa' 2030. L-iktar statistika reċenti li ħarġet ħata tal eurostat ija li diġa' il-ħakna 12.15% u dan s-sena 2021 maħniġa din nieħdu konsiderazzjoni per l-installazzjoni li kanna s-sena li għaddit 2022 u għal-għura jina nejt meċin federazzjoni t-tajba. Bizzejiet? Le fiċ ċirkostanzi li għaddejjien l-ambizjoni taħna u l-ambizjoni tija u l-ambizjoni taħ gvern ija ħafna iqbar minnek u trid tkun iqbar minnek għalix naħseb jekkinem wake up call fuq kol ħat kienet propju il-gwerra li għaddejja fuq l-Ukrajina u jina kontet nitkellem mal l-profs molestanjo għalli kem edin jatxellaraw l-affarijiet għetlu vera, għetlu with every challenge, with every threat comes an opportunity u naħseb dinija l-opportunita għal-pajizna um, li immorru għal-ambizjoni ferm għagbar. E immorru għal-ambizjoni ferm għagbar jina ma neħġbis, edin nsemmu għafna Green Energy, Green Economy, nid-dekarbonizzaw l-ekonomija ma maħnix nħarsu biss imma lejn li niddikarbonizzaw l-ekonomija in a vacuum. Għaliex iktar ma jgħaddi minn iktar qegħdin naraw li meta tmur inti għal decarbonized economy, meta tmur inti għal teknoloġija rinnovabbli, meta tmur għal teknoloġija aktar ambientali, għandek ukoll gains ekonomiċi li tagħmel u gains finanzjarji wkoll. Ġifieri għandek l-aspett ambientali, għandek l-aspett ta' prezzijiet. Pero għalija importanta ħafna u koll pala policy maker, U naħseb importanti għal-pajis kollu kemmu li aħna u koll ikonna aktar autonomija fil-produzzjoni tal-enerġija. Għalix illum il-ġurnata bil senarju li għanna tal-enerġija, ovjament niddependu minn pajizi uħra. Nimpurtaw l-LNG, n nimpurtaw l-elettriku minn s-allija u isċertana tal-renovabli għada baxa għalija. U jenna li jekk immorru għal xer fermi gbar ta' renovabli, emmek nkunu edin naraw li konna u koll iktar security of supply u nkunu iktar autonomi mill-li aħna l-lum il-ġurnata. U naħseb dal-punt tal-autonomija t u realizzajtu fermu ferm aktar fiċ kostanzi prezenti li għaddeja minnom l-Unjoni Ewropea kolla kemmi u għanki fil-laqat li konna kontinuament fi Brussel. Mela, meta edin nitkelmu s-sadwar l-inżidu għafna renovabli Realtà il pajjiżna huwa żgħar. Ġifieri jekk nibqgħu inħarsu biss onshore, mela le nibdew mixin il-qudiem, imma naħseb hemm limitu ta' kemm verament nistgħu nimxu l qoddim biex nilħqu din l-ambizzjoni li għandna. U għalhekk li qegħdin inħarsu lejn offshore. Qegħdin inħarsu partikolarment din hija l-prijorità tagħna lejn offshore renewables li huma solar u anki wind. Kien hemm il-Pre-Market Consultation li ħarġet mill-Ministeru tal-Finanzi propju ftit ta' xurilu biex naraw anki x'interessem fl-economic, l-exclusive economic zone ta' pajizna. L-interess jgħatem, rajna interess mod partikolari f'dak is settur li l-inna jinteressana u koll, l-offshore renewables, u għallura din edin u ser nkunu edin intalqu l-proċess biex naraw li inkunu edin inwittu triq għal ammont ikbar ta' renewables. Issa, l strategija tal-gvern sa' issa titkellem dwar 50 MW ta' rinnovabli sa' s-sena 2030. Fiċ ċirkostanzi li pal bħalissa, jina li jadaku għal minimu. Jina, fl imkien ma' tekniċi ta' għana, inħarsu in lej ammonti għagbar. Għalix, l-ambizjoni ta' hija li jimmorru għal proġetti għbar, li għedin edinjatu iktar produzzjoni ta' rinnovabli, ta' enerġija rinnovabli l-pajis, għalix jiva nemmnu li dikija it-triq il qoddim Imma l-urek għet ninvestu f'dan rinnovabli kollu, għal feqet nistudjaw jekk kemġ zejt? Għet t dak l istudju biex ikun analizza tanki xie fil-ċirkostanzi ta' madwarna. Ma jekk muxħar. Pero aħna bħala pajis, aħna bħala pajis, id-direzzjoni jaċara, id-direzzjoni tagħna jgħal immorru għar-rinovabbli. Ma jekk tesplora, tkun qed esplora biex jekk issib zaħ. Le, ħana mill-qara, id-direzzjoni ta' dan il-pajjiż hija ċara li ser immorru għall-rinovabbli. Jekk insibu żejt mhux se nidħlu għalih, mhux se jiena bħala ministru tal-enerġija, il-polisi taħna li jia maqbula ma l-gvern kollu kemmu, ija li jimmarru ar renovabli Jek tkellimni dwar teknoloġiji joħra, per eżempju. Ta' zejt, l-flus. interessat, minix interessat għal-pajizna, għal-produzzjoni tal-enerġija. Ma biex nifem għax gvern ħarġa' le? biex dil-gvern <muchan> ħarġ licenzja biex <bish> jistudja il żoni ta' madwarna. Ma' dinna jt-tibdilna ra' jekk tekin, jek u kommit li nibqa mal-maratijan, <muchan> feqet <b> nesplora jek jem <-dinkum>, xaħat <muchan> t-xol li noġbu. Jina ma namieġ dak il-paragon. Nile minut, ele, miex ta' dak, biex niftemu, miex għed niprova nerediko la' situazzjoni, miex għed niprova nerediko. Meta ta' tamel, ma' meta ta' t-tirradi. Meta ta' t jisek, t da' xem, il-kommitment, dak li le. Assolutament, le, il-kommitment ta' jatem, u l-kommitment ta' u għab u ser nkunu għanzi għedin nuru, għanki fi xur li ġejjin, kif ser immorru għal monti gbar, proġetti gbar, li fajiz duqat għatmara f'dan is settur ta' rinovabli. Blistess mot imma umbat edin naraw li ma nalqux bibin fuq teknoloġija oħra. Jena fjek per eżempju tkellimna meta dwar il-Hydrogen Ready Pipeline edin nistudjaw il-supply u demand anki ma dwarna biex naraw meta jikunem available dan it tip ta source u koll. Għal-kamritna mil ċara li li jinteressa l pipeline pajizna għal darboħra huwa il-green hydrogen li jħġu mir-renovabli. Ma jinteressaniġ l-grey hydrogen u laqas il-blue hydrogen. Edin naraw un analizzaw, per eżempju, biex jekk il-teknologija tkun avvanzat ma naqaw xlura, xet jisir u xi viluppja per eżempju fej jitħlu ammonia u għanki mitajn. Imma il-priorita bħalissa ija fuq il-renovabli, offshore renewables in particular, għanki minħabba situazzjoni ta' pajizna, u meta nitkelmu dwar offshore din nitkelmu kol dwar floating offshore li nafu li teknoloġija ija ktar expensive min offshore uħrajn imma li naraw li ija l-opportunita li jina bħalissa. Im, di tal-offshore, maħana qbassit fuq tal-offshore l ewel għax semmejt ħafna farijiet. Jiena niftakarni xi 15-20 sena ilu fuq il-bank tal-iskola jgħidulna bjed. Dan issa Malta taf x'ha nagħmlu. Ħanu ħorġu fuq il-baħar kien għadu gvern tal-PN, inti naħseb kont għadek xi ġurnalisti u forsi anke l-iskola inti stess. Issa ħanu ħorġu fil-baħar u mbagħad ħa dat-turbini. Kif? Free grade kont. l qed nipprova ngħidlek biex nuri li inti għadek u wkoll, fimt? Għax wara le. Għax ma rridx ninsultak bil-mistoqsija taż-żejt u b'rajt niġbor

niftakarom l-iskola, jajdu l issa għan namlu da turbini fil-bahar, un bat li bdew indawru l-enerġa, il li mill l-iskola, di bħed għatma saħret, tistaw ta' tuna timeline, saħġ din jila ħafna ġeja, ma meta kif u kien? Rollum ta' jeb, l-lum edin nitkelmu, dwar xaħġa ta' tal differenti, jġifiri, jek dak izmin kienu edin jitkelmu dwar, jidir li kienem xie proposti dwar wind fuq l-art, jalla kienu ċtissamma xaħġa ħal-far, kienu jitkelmu fuq tas għal bajdu Em, u kienem diversi anki min mal-ewel għal muwix il-post idejali. Illum, edin nitkelmu dwar proġett totalmen differenti. Edin nitkelmu dwar floating offshore. Mela, edin, per eżempju, naraw il-font tal-bahar madwarna. Għalliex, edin nitkelmu dwar floating offshore? Għax differenti minn pajizi oħra, per eżempju, mannix illussu li il-font tal-bahar tana u għawijhet ristret. Edin naraw il-font wis. Font il-bahar ta' jiva u għafont. il batimetrija ta' madwar il-gżira ta' għana. Ija dik li għedin nistudjaw u rajna per eżempju font tal-bahar li varja għalek minn 40 metru sa' anki 300 metru. Maħniċ għedin neskludu zoni fej jista' jkollok 700 metru imma għedin naraw il-differenzi minn zona għall-ohra nafu per eżempju li il-forza tal-bahar tista it tina bħala rizorsa minn isu 6.6 a 7.1 meters per second għal-kema d-dienu kol studju vidak il-reguart. Ima għedin dwar floating offshore u kol għalix il-pjantana l-mammurrux għal turbina jow t-nejn irridu proġett li kumfer maqbar akbar għaliex jek għan għalija, irridu nisħlu għal-ammont ta' megawatts li huma b'saħħithom u li jistgħu jissupplixxu l pajjiż sew. Waħda mir-raġunijiet għal għalfejn morna t-tieni interconnector. Ija propju biex inkunu edin nsaxhu anki il-grid ar-renovabli f-fajizna biex nindirizzaw iġusta intermittency. Si meta jennaf ma jkollokx xie xemx, jo ma jkollokx xie rriħ, għalli inti il-pajis ma tħallix minar dawl għal-ċertu għammon taħin. Eddin naraw kif nistaw n-investu kol iktar f storage, għalli blistess mot nkun eddin n-indirizzaw iċu sta intermittency. Inta t timeline. Din is sena sar nkunu edin nill il-proċess biex naraw u kol dawk il-kumpanij li juman teressati għalli jkunu jistaw jitħlu għal dawn il-tip ta' proġetti. Li jibnuwom. Etnejdu sal-elezzjoni li jimies, ġvijif dil-leġizlatura, erba snin. Inkunu rajna xie turbina d-durja u għetinkun wis għaw ambizjus. Il-proġetti bħal daw jihdu ċertu għammont, ġifri moment li jinti il-proċess, sa' kem jitlesta il-proġett kollu kemmu, għandek, s tinkun probabli ottimista zzejiet, ma dejem għandek 5 snin, ġifiri tritt wieħed trit jihun konsiderazzjoni. Għamess nim biex tibda tibni. Biex inti tara l-proġett. Biex tibda tara. Ġifiri jina musta niġi għantinni, sa' għu nidu jivas għall-elezzjoni għatarawum. Imma għetin nati kelma li dal proċessor intel uħ, ovvijament, wieħed trit jara l-avvanz ta' teknologija kem tkun imxiet il-qoddim, il-wix tana, l ambizzjoni tana hija li kista jkun il-lestu għom il-ġemad diħla. Ima realta i-dikli u trittim xie maħħum. Okay, eh, ftit l-ewwel net, just biex naħla qadin u nroddilha salib. Dr. Gatt għax inti ġejologu tafxem taħt il-blat, aħna għandna żejt jew le taħt il-baħar. Għanna kemm żejt u gass, issa il-gass huwa importanti għalina anki f'dal perjodu ta' tranzizjoni. Ma dawn kollha jħamġu, eh? Iva, imma il-gass huwa fit-taksonomija tal-Unjoni Ewropea bħala sors ta' enerġija sostenibbli. Ridin aċċettata l-Unjoni Ewropea għax inti ma sax taqleb mill All right, if you can now, l'economia t'bazzata fu idrokarbens, l da kif il-ministru fu t-bixx l-aħda, dawa kienu kollha x-xjenjebil, periodu ta' transizzjoni. E dak il periodu. Allora mem sheen ha Malta madra t'esplora l-gas, u ma nish no li ja tnaħnu, per esempio l-Italja, li tiegħanda xi gas fields proprju l-ministru Ċingola nisa l-oħra al li il-Triopja il produzzjoni tal-gas domestika. All L-istess, l per eżempju, u li ċipru u koll, għamlu skoperti gbar ta' gas fields gbar. Propju l izrael fil-ġanet ilu u koll ħadi ħart il-doppja il-produzzjoni tal-gas. ċipru edha kollu t-skopri gas field l-ohra. ċipru u l-Italja u ma' pajizi tal-Unjoni Ewropea. L-istess il-Greċa, ġvidawn għadhom jesploraw għal-gas. Memxie għazin. Issa jek Malta u ssa jkolla u Le, minn licenzja Għandi dubbi tiegħi. Naħseb jiena importanti ħafna li Malta tkun preparata e, waħda minn nuqqasijiet li għandna aħna paħala istituzzjoni, hija m'għandniex eh, servizz ġeoloġiku nazzjonali. Dika titfana lura hemmhekk ħafna. L-applikazzjoni tiegħu speċjal f'dak li għandu x'jaqsam offshore maħni xeddin ingawdu l-beneficju. Meta tejt serviz Geologiku nazjonali? Serviz ġeologiku nazjonali huwa jisfisser ikun xie forma ta' ġensija tal-gvern, ġemen tal-gvern. Pal-mandom kull pajis fl-Europa ta' ġifiri, anki dawk li ħadu l indipendenza warajna u koll waqfu serviz ġeologiku nazjonali, li teżamina xie rizorsi jem fil-pajis u fil-kastana fil-blata kontinentali ta'na dik l-exclusive economic zone. Zorsi l jemġo ġebel Illi hija kbira ħafna, all right? U jistaj konna rizorsi anki li nistgħu napplikawhom għall-enerġija rinnovabbli. Per esempio, għada li tġif moħi għu għal-geothermal energy. Nittkallmu zjed fuq dik, Pero anki l-gas, dak huwa għu illi naħsepjina għanna naħtmu fuqa. Fdin il-periodu ta' tranzizjoni. Aċkwara kollox, Persentaġġ kbir tal-elettriku tagħna hija ġej mill-użu mil, mil tal gass ġifieri li bħalissa qed nimportawh. Għanda raġun il-Ministru li aħna dipendenti ħafna fuq l-importazzjoni tal-enerġija. Dik miex ħaġa tajba l pajizna irridu nkoll nkunu indipendenti iżjed indipendenti mill-aspett enerġetiku. Irdu nħarsu lejn dik il-blata kontinentali tagħna, dik hija ġid kbir tal-pajjiż tagħna. Wieħed mill-ikbar assets li għandna. Kem pala daqs, ovjament, immanki il-valur taħħa. Sissa maħni ġedin nisfruttaw dik il-blata kontinentali, dik l-exclusive economic zone, pero għal dik trit geologika. ġeologika. Serviz u huwa importanti, huwa essenzjali għansi eh, fil-zvilup ta' kull pajis. Eh, Interessanti pajizi pal-Izrael, senten għu d-dikjarat l indipendenza u għafet il-Geological Survey of Israel sentajn wara. L-istess il-pajzi li tal-eks Jugoslavia, dawn kollha wara sena sentajn kolla waqfu s geologiku. Aħna il-na ħamsin sena naħseb U għadna għetin saqsu xinu dan. Ġifiri naħseb irudun bidlu daċxajn il-rotta, nibdaw naraw rizorsi għadna f stess. Tistat kun soluzzjoni, għet nistaqsi bis għax ma nifimx, ma xoħal nistaqsi. Tistat kun soluzzjoni, l-intellaw dawn il-fossil fuels biex l-għol aktar energy security, security of supply aħna. u biex il-fluss li nagħmlu minnum jenuna naġlu aktar fil-proċess biex naslu a renewable simbat jew jisu... Ekku, lej għandek raġu, per id-Danimarka li huwa pajis fl-Unjoni Ewropeja li probabli li zjet u jħet avvanzat fil-kastar renewables, għax avvanzat ħafna fil-wind energy, forsi ftit jaf unnis li id-Danimarka jgħu kol kienet għal twil wieħed mill-ikbar produtturi ta' żejt fl-Ewropa. Għifiri għanda fl-offshore fil-Nord Sea ġifiri, ġidina għamlet ħafna flus mezz-żejt, dak il-flus li għan ġabet zejt żejt fil-edukazzjoni, imma investietum u fil-renewable energy, fostom fil-wind energy. Għifiri, dak l-input, u għankil kol, u koll, u il-Norveġja u koll, ġifiri, da' un da' un koll il-żejt, il-fluss tal-żejt, u għankil tal-gas, biex investu fil-renewables. Malta tista tuħu spinta fil-verita, jekk għahna nsibu gas l-għunet tifrankalna il-fat li għet nixru l-gas l-LNG ġifiri minn barra, li danna ma ninsawx li għet jiswilna biljoni ta' euro kull sena. Għarajt dan l-importazzjoni ta' gass għet tiswa biljoni. So għarri fil-li hija toqol kbir fuq il-finanzi tal-pajis. So għahna ekonomija zaħira. Imma mux tal-li dik l-importazzjoni, tal-li nistaw nesportaw, namlu flus, un investu izjiet. Għalli un bat jinkolla jikonna propju di right setup għal renewable energies nishtiq qabbel għal ministru nieħu l-profs. x'taħseb fuq għadin. L-ewwel dwar iż-żejt ma ninsewx li żejt ma jintużax biss l-enerġija għalkemm saret tabu għerd plastik il-plastik miż zejt isir. U anki wara 2050 il-plastik sa jkun għadhom jeżistu jkunu bżonn jużi u neċessarja għal ħafna affarijiet tarmak, etc etc ma ħafna użi oħra Kif għal-tajjeb Peter u Sujaitin stess, muwix bis biex nużaw lokalment jekk insibu zejt Dwar il-gas, clearly, minissa sa 2050, meta suppost niġu dikarbonizzati kompletament, sej konna bżon nipaw nużaw gas. Una, belli, jekk nistaw niproduċu lokalment, enk jekk insibu ħada, li mussa insibu ħada, deħajaddu du numru ta' snin sa' kem id il-gas mill-art, imma jek lokalment, ħajġi nabxej. Uh, L-interkonnektor, uh, kif għalad il-ministru, neċessarju enki il l qoddim biex jekk jikonna ħafna renewables nesportaw l-elettriku, għax Malta ftit nis jirrealizzaw di enki l-lum ma tkun ġurnata sabiħa u il-, il, il ma tkunx sħana, ma tkunx kesħa, ma nużaw ħafna elettriku, ġa porzjon kbir mill-enerġija ta' għal-ħabta tal-offsenar meta xemxiju għalja ġejja mill-fotovoltaċi, s-sekk nirtupjaw, triplaw sen nġu f-istat fej kuna mħinijiet fej għet niproduċu wisq. Jek namlu wind farms, offshore, zgur se jkun da, għallura jkuna bżon mux bis nimportaw l elettriku menn kien esportaw. Pero li ma niddependux fu għom, il-ministru sewa għalet li probab kunem ċertu kost, forsi jkun f-titola imma kemm tiswa li mintiċ tiddependi fuq il-fluctuations tal-prezzijiet barra, kem tiswa li uh, -min ma tiddependix minn pajjiż instabli bħal Russja. U maħniex aħna ħobbu ħarsu lejna u isna ħna ħar minn minħat Ma ninsewx li il pajis li forsi wa' xempju -sh kemm tal-enerġija uh, renovabli rinnovabbli u kif ukoll ta' good governance il-Ġermanja kienu qed jibnu pipeline biex jibbu l gas mir-Russja. U fil-fatt issa kellhom -um jabbandunaw. Fordi maħni xaħar min ħattijħor, sempliciment taħna differenti, Jienu ħabnajt l-studenti, aħna pajis l mux jenu ħabnajt l-studenti, xart, għanna popolazzjoni kbira, jenu xilma, l x risorsi oħra, l aħna pajis mux komuni, metta t-mur barra, studenti l-studenti, jenu ħabnajt l-studenti, jenu l art għandhom l-studenti, jenu l-studenti, jenu l-studenti, renewable energy tinkludu koll l-injam. Hafna, hafna ma jafu iġdi, ma ta taħraq l-injam biex t-produċi sħana, dikja jama jusa renewable energy. Sakem l-injam terġa t-zeraw. Aħna fejn min fiħan ġibuħ l-injam. Barra minn ħarru suċ palissa ta' ma man bżonn hafna sħana, ftit il-periodu ta' na wa għasir ma ta' na bżon sħana, għur realta we're not doing so badly, bħala Definitely ħafna 15 sena ilu meta l lonċjajna pjan, il-pjan ġi, nsemmejt il-pjan tal-Wind Turbines. Il-pjan ġi rivedut, u mandiġ dubju ħerġa' ġi rivedut, għaxek għandu jisir dak-izmin għal bnam mill-wind għal-solar. għal waħda wahda kienem problemi bis sajt li kienet għed proposta għal-wind. U l oħra kienet li l-prezz tal-solar waqab nofs għallur ekwa prezz mhux mux ovjall għal pajis sens li n-investużiet fil-solar, minn 2% target, tellajni hal 5% of total energy, mux of electricity, for fil realtà l-umana 200-something megawatts ta, ta' renovabli. Iktar minn 205. Iktar minn 205, għurri fil-realtal, jenan hobnajt, jekta tamel kalkolu mentali ħafif, xie 600.000 pannella u malta bħalissa għaw pannelli jizjet mill għaw nis. New Zealand għandhom mizjet we'll naċ minn nis, we'll pannelli minn għaw nis. Għordiri, u jalla jkun għaw miljon pannelli, għaw ġiċ miljoni pannelli, pero veru, fuq l-art għanna limitu. What's next? Offshore. Għanna eh, għanna eh, kif għalta e Peter, għanna għanna risorsa enormi. L-art għan ja barra ħafna jgħbar mill-art li għanna fuq. Barra minn ekk jgħart, All right, hemm affarijiet oħra shipping u fisheries u da, però anke jekk tneħħi da kollha, l-ammont ta' art huwa orders of magnitude ikbar milli għandna fuq l-art. Allora, offshore wind u offshore solar. Il-grupp tagħna pereżempju l-Università ta' Malta qed jiżviluppa offshore solar. Lokalment. Jien qed nistaqsi fuq it-timelines ta' għalfejn għaliex dejjem jgħidulna il climate change saret climate crisis issa, li ridu naġlu, rridu naġlu. Allura speċi issa aktar minn qatt qabel nifhem li l-pjanit l-art ma kinitx tajba, l-locations ma kinux tajbin, ma f'xi moment Ridu jsiru għax kella għandna problema kbira. Veru, veru. F'realtà it is a climate crisis u kif kont qed ngħid ma' xi qabel qabel l-event illum. l europa hija leader u Malti hija parti mill hmm. europa U qed nagħmlu l-parti tagħna. Però hija fost l-inqas fl-Ewropa li tiġġenera daw l-nadif ukoll. Għal raġuni kif qed li meta telqet l-effert biex nagħmlu renewable energy, Malta konna zero. Pajjiżi oħra ġa kienu 20 u 30% vordiri għalhekk ukoll. Però però l-rid l europa jekk ma tkunx waslet 100% renewable by 2050, tkun waslet rip. Imma sfortunatament l-Europa l-popolazzjoni tagħha hija parti żgħira mill-popolazzjoni dinjija u dak li jiġri hawn jaffettwa dak li jiġri iċ-Ċina u l-Indja u l-Amerika u kullum kien. U dak li jiġri hemm jaffettwa inna wkoll għax aħna fl-istess atmosfera ngħixu, fl-istess dinja ngħixu, forri iva hija crisis u il pjan jekk għandi kritika waħda għall-EU hija li iva aggressivi, però anki fil-passat u fil-futur, nistaw nkunu aggressivi iżjed biex nimplementa renewable energy, pero t-teknologija t-tkun emmu kol. U anki l-produzzjoni, uh, meta saqsejt, meta ħajġru l-offshore solar, l-offshore wind. Ma nafx, minnix espert fil-wind, pero naf li biex tikri vapuri li jiġu daw biex jinstallaw l-ek daw il-turbini fuq il-bahar, kienem zmin li kienem waiting ta' sentej għax daw mawx uxi mijiet minnum, forti li limiti ta' jem constraints, u dik li gbar, jien dik li gbar problema li nara, mux l-Europa bis, issa fuq fu level mondjali. Jekk irdu nżidu tal-ammonti straordinari ta' pannelli, ta' turbini, il-kapacita jem edha biex nibnu għom. Kapaxi nibnu <gibberish> għom. <gibberish> li l-istess kif konna din nejdu l-ewel, minn volut s settur kummerċjali u però pero jara opportunità fi għadi. Iġveri jgħak forsi l-kapacità l il-ġurnata miexem. Jina konvinta li l-kapacità, the capacity to build this technology, ħat xib dak il-pass maġġel ta' domanda li kunem. Jista jkollok ċertu bot il-neks kifet jissemmi propju jent. Pero naħseb li s-sattur settur unbaħt jimxie pari passu biex jindirizz anki dak il-bot il jara li kunem il-determinazzjoni politika li morru f'dik id-direzzjoni. U naħseb dik id-determinazzjoni politika u dik id sinjal politiku hija tingħata across the EU għallura fil-kastana u kol pala pajis pajis tal-EU. Um, Il-Prof il Smulastani għamel um, il punt interessanti. Għaxin um, naqbel miegħu, Minix kontenta bli għanna, jena għabel ma nara li kolli 100% renewables, għatma jen kontenta, ġifir probabli sa kem għandum ministru xaħti saqsini ma kontenta li wasalna, nejdlu li għadni, minix kontenta, xirrit iktar. Imma metan nħarres per eżempju li l-10 snin, nħarres li 10 snin l għura hej, wasal dal pajis. S-sa jena t-nitkellem bħala pajis. Mela, 10 years għu konna din nitkellmu dwar 10 megawatts ta' renewable energy, illu marrax din nitkellmu iktar Min 205 MW ta' renewable energy, għaset ninkludi l-installation ta' 2022. Edin naraw li natu iktar allokazzjonijiet għal din s-sena. Edin nitkelmu li natu xi um, 19 MW soħra għal dawk l installazzjonijiet li inkludu kol installazzjoniet gbar nejdulom ta' iktar minn 1 MW. U dan minn iċa dan inkludi l-ambizjoni ta' għana fejn itħlu għal um, dawl proġett il gbar li jatin semmi ta' offshore renewables. Ġvrina nejt dal-pajis, miexi nara li domanda minn nis edem mek. Ġvri, in nis kull darba li noħorġu skema per eżempju ta' feed-in tariffs, tara li kunem l-interess u kunem interess għawi. Tara li n-nis edin ħarsu kollej teknoloġija ġdida. Ġvri, wahda mill-skemi b'saxħitom li għamilna. Ġvri, jena metan inkunet nitkellem anke mal-stakeholders, mal-rappresentanti tal-kmamar differenti, għax minna mekk iġib l-informazzjoni, tibda t-realizza huma l affarijiet li jistaw iġun Per eżempju, meta kon edin nitkellem dwar l-installazzjoni id xkienu li xuż li kanna l-indirizzaw li rajna li indirizzawom Imma per eżempju, teknologija li rajt l-nist li interessom ħafna, ija il-battery storage. Sentejn ilu, meta kienem applikazzjonijiet tal battery storage, miftuħin, tafkam daħlet? Applikazzjoni waħda. Is-sena l-għaddit daħlu 500 applikazzjoni. Iġveri l-interess ta' n-nis jgħatem. U allura jina meta nara l-interess ta' n-nis dakki fissaru kolla li bħala policy makers li rridu n iktar. L-interess ta' l-industrija jgħatem. Jina fl-imkien mal l Enterprise u l-Energy and Water Agency għedin naħdmu fl-imkien kumpaniji differenti skemi li jistaw jajnu għom inaqsu it-nġis l-Energy and Water Agency ta' l-Energy Audits, il-Molta Enterprise tejn finanzjarjament. U għan semmi l-akkas għalli xadu frisk f il-mort għandhom um, 10 ilu il-Paradise Bay Hotel. Da għamlu investiment ta' 200.000 euro um, f term Thermal Energy. Il-Return on Investment, il-Return Rate taħħom, il-Rate of Return, hija um, li fit snin un-ofs I l-investiment li jamlu. Għaliex? jifduħ, eżat, jifduħ. Fi t-tlet snin, iġveri għarad il-kumpanija kam jgħablila, taf kam naqsu CO2, ikkalkulaw, aktar minn 70%. Għamlu kol proġettiħor, użu ta' Grey Water, xaj jifduħ, xan użal kalmatijak, finqas minn sena. Iġveri, il-kumpanija ta' Tegħal fej t dan l-eżempju, ta' t-semmi eżempju bħal dan, forsi kunem manki kumpaniju oħra li kunu xettiċi. Għalix, let's face it, l-investiment kapitali u li ju. U mux kullħat jiflaħal dak l-investiment kapitali, emmek fejn aħna nitħlu bħala għvern biex nejnu, imma umbat meta wieħed jara li jisma jista ikopri dak l-investiment fit let snin, umbat jisnin tawara ser tkun jatanki t-gwadanja finanzjarjament, għalura dak li kun iktar jitħajjar imur għal dan it-tib ta' investiment li jiġbor takes me back għal dak li bdejt nejt l-ewel. Mi kwestjoni ta' ambient bis, meta ta' f'din it-tip ta' teknoloġija, għalix jaqbel ambjentalment, immedin naraw li jaqbelu kolla l-familji, jaqbelu kolla l kumpaniji Għanna xie mistoqsija mill udjenza et li? Iva, Daniel. Maħni xħet naraħ sewġ, jek tista t jew Yes, tista t Iva, ma' soppardi party, mit-team, sustainability team ta' tuning fuq, kumpanija tal- advisory. Mela, etni u li semmejt il negozju u l-industria ministru u d-domanda ti għaj i Bħalissa għaw moviment regolatorju b-saxtu muxħazin jismu ESG, Environment Social Governance. Iċe moviment biex il-liġijiet iġielu li l biex ikun wizjet trasparenti fuq kif edin fuq l impatt li Uh, li mhux finanzjarju u fuq l-ambjent, fuq is soċjetà u fuq il-governanza. Um, L-Unjoni Ewropea is on the forefront of this. Uh, Reċentement ġiet uh, approvata id-direttiva tal-Corporate Sustainability Reporting Directive uh, li ħadd poġġi onus kbira fuq ċerti kumpaniji uh, biex jagħmlu disclosures fuq kif qegħdin uh, jipperformjaw bażikament fuq dawn is-setturi. Right studju li ġi kommissjonat jek minister zbal mill kommissjoni Ewropea li il-National Non-Financial Disclosure Directive, which was the pre-case CSRD li għadinkif semmejt, kumpanija biex t was costing them about 80.000 euros fis-sena. Ġvjet nitkelmu fuq spiza mux insinifikanti. issa l-NFRD et fuq kumpaniji gbar li huma listid, ġifir forsi l-ammonti mhumiex daqshekk rilevanti. Imissa l-direttiva l-ġdida ħat inkludi ħafna eżjed kumpaniji li mhumiex listid, anki SMEs, etc. Um, Taħseb li n-negozji huma listi li uh, li jassorbixxu din it-tib ta' spiża x'80,000 euro qed nitkellmu tista' tinpjega erba' min-nies. Taħseb li n-negoti u ma l-esti li jassorbi xud it-tib ta' u xem pjanat jekkem xie pjanijiet minna l-gvern biex tejn n-negoti biex jamlu biex ovjament jamlu daw il disclosures Thank you. l nad, grazie tal-mistoqsija li xwaqt li konta dan qabel, konta t-naħseb propju fuq li esgs Um, kif semma Mark il-CSR Directive għaddit, għad titħol s seħ pero ħahna rajna l-nkunu proattivi pala Malta. Nedejna dak li seħ li jesġi platform, fejnemmek għal-issa għal-lejnija għax kifet jgħajt Tajeb Mark, ser tkun mandatorja, pero aħna bħala pajis ridna innidu li ESG platform fuq bazi volontarja. Għal dawk il-kumpaniji li għalissa iridu jkunu huma li plakjaw id-data. Bdejna l-ewel b'dawk il-kumpaniji li huma listed fuq l-Stock li Exchange u fit-tieni fazi ta' din l-inizjattiva ftaħnija għal-kumpaniji l, għal l oħra kolla. Em, bħalissa peres li ankija fuq bazi volontarja, għedin namlu hand holding exercise. X'ifisser fisser, fisser li dawk il-kumpanji li li daħlu d-dejta tahom fuq din l-ESG platform, għedin nejnu kif jistaw jamlu dan permets tal Malta Enterprise ser inkunu għedin narawu kol li dawn il-kumpaniji għalix kifet jajta jab mark ija u aħna marridux li nimponu dik l-spiza fuq innis, għana raw kif inkunu għedin nejnu kol finanzjarjament li dawk il-kumpaniji biex ikunu jistaw idaħlu din l-informazzjoni. Pero li rajna interessanti, mill ewwel fazi ta' t fazi ta' din l-inizjattiva l-ammont ta' kumpaniji li d kunu party, em, min li kunu parti minn din l-ESG platforms dit 44% u li rajna interessanti ħafna u naħseb dan jinteressa l-nisa u li dawk li daħlu em, din id-data, rajna li per eżempju irna xilom naqsu il-CO2 emissions taħħom baktar minn 7% biex nsemmi another percentage em, daw l-istess kumpaniji li għallura jkunu ħadu ċertu inizjattivi f'din id-direzzjoni, naqsu l-lużu tal-ilma taħħom b'30 30 Rajna per eżempju li naqsu l-ammont taskart taħħom għalix għat nsemmi daw l-affarijiet, għalix għalija dawn il-kumpaniji u dawn il-rizultati jindikaw ħaġa li il kumpanji taħna they can do good whilst they're doing um, profit għal-jom infusom. Jaqbel li l-kumpaniji taħna jamlu investiment ambientali, għalix għat jaqbli finanzjarjament, pero għat ukoll u koll biex jirnaċxie iżommu om izommu l-ħaddi Maħħom, għalix kifet jajt Mark, għandek l-environment, għandek il-social, għandek u koll il-governance, it-let pilastri differenti. U kif tal laqna din l-inizjattiva dwar li jazġis, għalix nemmen li it's the way forward, id-din id-direttiva tal-Unjoni Ewropea li vera damiiex imposta fuqna essa imma ridna inkunu i-preparati għalija, pero id way forward u koll għalina pala pajis jekk fimtu sew, il-mistoqsija kol kienet jekk ux setajnu għu f'dawn il-kumpani. kif kifet qabel il-Malta Enterprise għedin naraw, għedin il-kumpani nkunu nistaw nejnu għom biex jisiru għanki daw l-lodi. tal-skema ser nkunu għedin nħabru għom il-qoddim, pero lajnuna l-kumpani sanaraw li tkun għedin mek. Għajħal suwom Mark. Ma t No, n-ċajta. Mi kienem xie mistoqsi uħra, naħseb mill-udjenza? Pola ġis delikata, mill-likwi għas limited. Propju ġis mistoqsijiet, wahda minnomija, hija, of course, n-diljaw fil-LPG, n-importaw bijaw l-LPG. Kif iħares il-gvern lejn l-LPG bħala transition fuel, specialment tanki b'l-event li slowly, slowly, <laughs> <laughs> sa' etikwana u fuq suq il famos bio li huwa 100% renewable. Ixtaqt nistaqsi mistoqsi joħra, please, għanna buza naqra. As regards solar panels. Solar panels jider li għal-naqas minn dak li għedin n-profawna raħu għahna u kori għalli minn proġetti ta' solar panels ta' ċerta size, Il-kost iżjiet minn tal-pannelli ma' tal-installation, including civil works, għad-sir iżjiet u iżjiet għalja. Em xieħsib li l-feed-in tariffs jizdidu biex jamlu għaziet għal għaldak li kum biex jinvesti. Thank you. Dwar <Yum> it-tini punt, dik għadni għantu consideration u għamilna eżerċizzju u kol pero rajna li għanke bil-kost li there is still a good return on investment, but it is taken into consideration. u dwar l-ewel punt, meta nitkelmu dwar kwalunkwa fuel, jena li interessani u li nitkelmu dwar <DVD> zero emission. Iġifiri, meta t-titkellem anki dwar LPG, meta t-titkellem dwar bio LPG, naraħ primarjament as a transitory um, thing. Għalix, at the end of the day, jiena bħala politiku u anki jahna bħala gvern, il-push tana hija lejn zero emissions. Iġifiri, anki meta nitkellmu dwar karozzi, għal-kem u għawek etnam il-distinzjoni, jek minix għadan nitkellem per dwar battery electric vehicle, għadan nitkellem dwar zero emission vehicle. Għalix għetnejda, għalix għal-kem il predominanti il lum fej karozzi l-karotzi biex tkun zero emission ija il-battery electric. jina konvinta li ikunem teknoloġija oħra li wasluna f-situazzjoni fej l-karotza tkun zero emission, iġferi inti mit-tailpipe ma toħroġ lebda labda emissjoni. Issa inti fil-bidu għam statement u kol, Mark, u għandek raġun. Imma, ma naqbiex mija fil mija inti jett inut li konna l-karotzi elettriċi fit toro jek il power station ta' per eżempju, tkun għada taħdem bil-fossil fuel, għandek raġun għalix finalment jena nipreferi li il-produzzjoni tal-enerġija tkun totalment rinnovabli, mela għandek clean production of energy, għandek clean cars on the roads. Pero il-realtà turi u koll minn studi li saru li il-tailpipe emission komparat em, ma internal combustion engines jekk ikun ġej minn karozza li għad zero emission vehicle, anki jekk il-source tal-enerġija muwix renovabli, rinnovabli. il pipe emission u għadajem in-qas, ovvjament, fil toruqtana fil, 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 lija palissa il-ġurnata il-battery electric vehicles huma ma' il-teknologija predominanti, pero rridu nħarsu li zero emission vehicles, whatever the technology will be. Ma nafxie kemx misoqsi toħrajn mill-udjenza, ija thank you. Uh, suzanne maas, uh, climate campaign coordinator with friends of the earth malta. apologies for speaking in english, but while i understand maltese, i think it's better not to um, expose you to that. <laughs> um, uh, two questions. one point to echo um, uh, what mark said before about allowing um, or giving the license for exploration for oil and gas. Um, i think, you know, you, you, you asked it several times already. Um, but it 's very clear from um, you know from the global uh, stage from the Intergovernmental Panel on Climate Change that we can no longer um, explore for more oil and gas fields. We need to move away from this and If you say the direction is clear that the government wants to move to renewable energy, why can 't the government take a clear point on this and say enough? You know we are moving in other directions. We can make profits and investments in other fields. Um, solar energy is now cheaper than most. Um, uh, fossil fuels, so why not take a stand and uh, and, and put an end to that finally? Uh, my second question is also on something that was mentioned before: the source uh, of electricity through the interconnector so while agreeing that we need to be connected to the European grid both for import and potentially for export, um, we saw recently in the news that the majority of that electricity uh, is still coming from fossil fuels from oil from gas from coal. coal. Um, can we ensure that more, or even you know, the majority of that electricity comes from green sources? Is there a way for Malta to, um, uh, to ensure that, or to to push for demand for that, uh, so that especially when we also see the transition to uh, more electrification, for example in transport, we ensure that that also comes from green sources? Thank you. Okay. Il-fat li għandek dik il-mix fl-interconnector u konferma tal-sorsi l oħra li pajizi loħra madwarna edin jużaw kol. koll. Għalli meta njiħdu l-enerġija mill-interconnector tkun tiħu l-enerġija li t-tiġi prodotta f'dak il-pajis il u tkun għettin t lilna, li l-na. ġifiri, emmek kattara u kol pajizi uħra xikunu edin, edin jissorsjaw. Xikunu, sorry, edin jiproduċu biex u għall-enerġija. Għansi, aħna bħala pajjiż edin namlu għacħara il-fejn rridu marru. Bittin jinterkonnektar taħna emmek primarjament għalix rridu nżidu l-ammont ta' rinovabli tana, id-direzzjoni tana jaċara, rridu nżidu l-ammont ta' rinnovabli għal dan il-pajis u għedin naraw li nsaħħu il-sistemi tana biex jimmorru dik id-direzzjoni. Għedin nsaxhu il-sistemi tana permezz tal-interconnector, it-tini wieħed, kif għadni kif semmejt, u għedin nsaxhu kol em, dik id-direzzjoni, per eżempju, bl-investiment li għedin namlu fis sistema tad distribuzzjoni tal-pajis biex nsaxhu anki il-grid tal-pajis kollu kemmu. li ninvestu 90 miljun euro fuq sitt snin biex l-għalna t numru ta' issues li kienu għedin fis fil-sistema ta' distribuzzjoni ta' għana. Imma u kol biex naraw li nkunu preparati bħala pajis għal dan l-ammont li finalment nishtiq u li konna fil-pajis. Grazie. Iva, mela. Nasebbi jkun zbal Malta tuqqaf l-esporazzjoni tal-bjata kontinentali ta' għana. Palist ovjament għetni fuq l-gassu zejt, pero jem rizorsi oħrajn. Il-ministru semmiet il-hydrogen economy. Ftit nis jafu, pero nistaw we can extract, nistaw nihdu l-hydrogen direttament mill-art. Palma ħna nħaffru biex nsibu l-gas, l meting gas, nistaw nħafru biex nintallaw l-hydrogen direttament. U dinti ġajem impjanti sperimentali fil-West of Africa li ti meċu għam il-Franċizi u kol proġetti la' unu l maddinja d-dinja. Għifiri tajjeb li n-esploraw għaxem rizorsi uħra il-li ma' tajbin li ma' jatux emissjoni ta' CO2 li nistaw nuzawo. U dina rridu naħsbu fuqa u Malta tistaw tkun u post fejn nistaw aħna nibna un direttament l hydrogen gas. U din tkun rizorsa tajba ħafna għal-pajizna dubju. ġdubju. Nafil il-ministru ti titla għaxan dan imma joħrajn, ma Daniel nistan il-mistoqsijati jak Iva, bonġu l-kulħat. Min, min diskussjoni li qed nisma, għet nitkelmu fuq affarijiet li nisson namlu fħame snin, għaxar snin, etc. Nqas fit tajna tajn Niftakar l-axħar krizi li kena l-krizi tal-pandemija, Malta kifu koll l-Europa kolla u d-dinja kolla, ħadet azzjoni, għan użak il radikali, li tefaz l-investiment kollu fil-vaċċin, u, u dat-tip taffariet, buqqafna l businesses konna radikali ħafna, Ek vera em krizi krizi u ma nafxek taqbilx li jem krizi, dikija il-defining il word krizi. għannan nkunu iktar radikali fl-opinjoni tijak. jew forsi memx krizi, u forsi idu naħsbu fil-ġejjieni in 20 years, 30 years, ma forsi jekem krizi għannan uħdu azzjoni tiktar radikali, ma nafx xtaħsbu l-penil. Da, argument vera tajjeb. Meta jedna għanna krizi tal-Covid? Tal imma għedin niħdu għazzjoni radikali. Ġifri għak l-strategija tal-pajis sa. Issa meta ngħidlek l strategija tal-pajjiż dak li ġie miktub kemm sentejn kienet qed titkellem dwar 50 megawatts in 2030, qed ngħidlek jiena għalija il-minimu huwa 50 megawatts sa 2030 għax irrid immorru bħala pajjiż għal ħafna u ħafna iktar. Però ir-realtà hi li din mhijiex xi ħaġa u mux biex nirredi kolla l-argument, min tista taqba turbina u mort podġej temmek, għalix il-proċess jihuz min Sa kem jimbnew, sakem kem jitqedu f-postom, jibdew jahdmu, sa kem tarra teknoloġija taħdem kif suppost. post, iġifiri l-azzjoni jemmek keda, edin nieħdu azzjoni għalix li kiko għadna Plaċi di un'odun istenna u l t-target ta' 11.5% 2030. Kod n'otni ġi għawun idilkom l-lum il-ħakna 10% ta' ma l-inna sa' 2030 t-target ta' 11.5%. Un'bat kont kontej ma xorta fos li ktar baxi u jina l imma l-Kommissjoni Ewropea ta' tarfet li għahna pajis speċifiku li ta' t target bax, Jina t-nej l-akanzi, minix kontenta, bizna dak il-target li suppos kanna 2030 għalija xorta u għabaxi u namlu ħafna u Mela le, nemmen li għanna krizi klimatika, pero nemmen u koll li fitxir kostan li għaddejim minnu bħalissa, emmu koll affarijiet uħra li apparti li nkunu għedin nindirizzaw il-klima, nkunu għedin nindirizzaw lil pajizna għalix nkunu għedin nassiguraw il-sigurta, il-security of supply, ta' dan il-pajiz, ma noqodux niddependu min pajizi uħra li forsi mu miex da' sex stabli, unaraw li nkunu għedin immexu l-dal-pajiz verament lejn ta' dekarbonizzazzjoni. Ministru Mirjam Dalli, grazzi ħafna għana fil-li sej kollok tħallina xandik impenju ħrajn, ma jimportax. ħana ħanibqaw għaddej però Sadan it-tant, nishtiq nerġa emxie mill-internet jek tistow, em, jek nistow minn Daniel. Hello. Mela, argumenti ħan kompra għaddejn bid-diskussjoni mal-mistidna mal, mal l-ħrajn. Em, em mistoqsija, fl-opinjoni tijaj, pjuttost interessanti, għax anka blenti internazjonali, fuq in nuclear energy, issa naf li Malta, nafli Malta ma ux fej ta' għamil, ma manni xfej nuclear energy, imma nix tijen fl-opinjoni tal-panelisti, -tal xieħasbu fuq in nuklear energy, għax ta' spiss tintuża -ja bħala. Interessanti di. -ha ta' spissi jem -ja jusab bħala xaħġa. Ta' spissi jem jusab bħala xaħġa li ħazina l-ambjent ma iktar u iktar ma jad-dizmien t jis partim diskussjoni fuq fu il-tibdil tal-klima. Um, nuclear energy hija zero emission. Nadina u ħagġa, jgħad ma t-produċ lebda CO2. T-produċi ovjament end of life um, materials li t diffiċli diffiċ biex teħles ħles minnom. Pero uh, fil-bilanċ jenna naqbel li nuklear Energy għandha tkun parti mill-soluzzjoni għalmenu eh, u seta tkienet iktar parti mill-soluzzjoni f'daw l-axħar 20 sena wara Fukushima li kien l incident li ġara l-Ġapan fej eh, kien zbal ta' disin, mhux zbal ta' sistema kif għacċenna Mark. Franza għanda minna li għax 70% tal-enerġija tal ġeja nukleari u safejna fi għatma kellum incident. Uh, Vor li tista s-sir mod sejf, kull impjant uh, jena l-laboratorju l-uffiċu tana jgħat marsa xlok, faċa ta' tal-power station, faċa ta' tana jgħam tank tal-gas enormi. Kull teknoloġija fi għaxi riskju, pero naqbel li nukleari seta kien u għat jistajkun U fil-fat, l-overreaction ta' xi pajjiżi li waqfu nukleari wara Fukushima wassal biex bħalissa fil-fat qed inniċsu iktar għax qed nużaw impjanti tal-faham. Vordin in-nukleari għandu postu. U soluzzjoni għal Malta hemm teknologji esperimentali li potenzjalment jistgħu jiġu stati kien hemm mhux l-erjet ekspertisti tiegħi li pereżempju jista' jsir offshore fu, reclaimed lands il-barra sew minn Malta. Pero um, mhux ta' Malta igen, aħna interessana ovvjament pajjiżna, però aħna parti minn l europa u parti mid dinja U fid-dinja hemm ħafna postijiet fejn nukleari jagħmel sens, definitely. Forse nżid xi naqbel il l-nukleari hija sors ta' enerġija vijabbli ħafna. U fi Franza li għandhom standards għoljin ħafna, qatt ma kellhom problemi. E, daw il-problemi li kienaw, una fu bijom pal-Chernobyl, kienet deċizjoni umana, zbaljata, li waslet dak li ġara, emmek. E, L-istess Fukushima, kussjoni ta' dizajn, li maħax kas ta' ċertu għaffarijt. Pero l-problema ta' nukleari, eh, l-ħi -ok stazzjon nukleari, ija fil-veri ta' terremoti. Em, dinija, wahda, infatti, eh, l dak li ġara u kol Fukushima, eh, wahda mill problemi li tista eh, teffetwa jekk u bli l-kollok. Xieġivir <repar> il-terremoti, <repar> xie sta iġi? ċi terremot jista jikkawza għalek xsarat, jista jikkur <repar> hemm tsunami pal-maġara u koll Fukushima u koll. Illi unbat jikkollok problemi għamek ġiviri. Għara tista tiġi design. Tista jikkur hemm design, Fukushima u koll suppos kien hemm għalija, imma ما بريفيدوش اللي تسونامي حيكون ازيا طولي من الخايت اللي بنوف ما باش نفهم دا شين جي اش دي من المستقصية تكون دي يكل متى نسمى فوق النوكلياري فيرا دا تدير ايديا تعيبا دي ويتيل زال لوت اوف انرجي وما تحميتش اما دايم يبقى نجينج مش هيك ديك البروبليما دايم نجينج ات ذا باك اوف our مايندز what ترجع تجري وير تيت ندخلو لا تحزبو انتم من لك مش بحالا بايس مالتا مش بحالا بايس مش بحالا بايس مالتا لا عالفين عالوانيتاش minix espert fil nukleari pero sa fien il time frame biex tibni stazzjon nukleari u twil ħafna. U għed mill-kelli ma tkellem fuq 5 16 snin. Naħseb enkiz minnek ta' fid-dum sa' kem tibni għax, safety, concerns, tkun tittamal geological studies, tibni l-istruttura, etc. Barra minnek, il-maġġoranza tal-impjanti nukleari u ma' ħafna, biex ikunu it u Malta ma nix bżon il-power station ta' d mara jja 200 megawatts. Ma nix bżon uh, 1000 megawatts power station u nukleari normalment ikunu f'dak il ambitu Pero worldwide IVA jagħmel sens veru uh, irridu jittieħdu kull u forsi llum iktar minn qatt qabel li nafu li l, -l ambient qed issir iktar u iktar imprevedibbli jekk najdu isma il-100 year level ta' flad se jkun għaw, jridu n-dizni għaw iżjed margin of error. Filoli. Fiktar filoli. E fuq tal-hydrogen, ixtaqt naqbdu l-argument meta kiena ta' l ministru ma' bad bil-mistoqsi tal-udjenza l-ħax. ma' ma' jimportax. Ma' għad il-hydrogen jissa ma' għafnek, tistaw tispiegaw u l-ġeoter minn nix teqna' bad s-tetimijak, doktor Gatt. Ma' għan nibdaw hydrogen xie eżad, mot li jifmuħin nis. Mela, il-hydrogen huwa gas, huwa gas ħafif ħafna, huwa um, gas abbundanti ħafna għax l-ilma fih il-hydrogen, uh, u meta tqabdu jiproduċi sħana li tista' tuża biex tipproduċi of l-enerġija, tista' wkoll tuża uh, modi oħra fil-karozzi, però um, l-importanti li meta me CO2, ma jipproduċix CO2 għax jipproduċi biss ilma L-ikbar problema li għanna i ma nadif, li l-hydrogen, il-maġġaranza tal-hydrogen il-lum, mawiex mamul b-mod nadif, u mamul b-mod mill-hydrocarbons, basically, ikissru il molecules tal-hydrocarbons. Issa, biex niproduċu green hydrogen, nirdu n renewable energy, pannelli, jow, -jow turbini jekk aħna qed ngħidu li għandna problema biex inlaħqu mad-domanda ta' pannelli u turbini biex nirriplejsjaw l-enerġija li ġa nużaw, nara ftit diffiċli li ngħid koll li se nipproduċi l enerġi biex nipproduċi wkoll ammont sostanzjali ta' hydrogen. Kif għal Peter forsi hemm sorsi oħra, imma għadni dejjem open għall-idea tal-hydrogen. Pero emmu ukoll problemi ta' trasport tal-hydrogen, il-pipelines, l-infrastruttura ma t-esistix. la fl-Ewropa u kien fid-dinja. Għandek problema ta' kost kemm se jiswa, Volja hemm ħafna unknowns. Sa ċertu punt inħoss l-Ewropa qed ħafna fuq l hydrogen imma issa wish list fis-sens it-teknoloġija ta' mhix matura u laqas naħseb nistgħu ngħidu na nafu t-triq minn kif se Ja, hope iktar mill-li fat. Kif qal il-professur, il-hydrogen li jatni produċu palissa, kważi 95% minnu ġej mill-mita ingess fil-verita. Allura, għedin nemmet jaw il CO2, miex edha tkun soluzzjoni. Pero, jem sorsi uħra ta' hydrogen, jista jiġi prodotta anki l-elektrolisis, per eżempju, allura tuża solar energy u wind, etc. Pero, jem u koll sors nattif, ġifiri li inti tħaffer u litterament it-tella l-hydrogen. Dakka naħseb li naħsbu fiħu koll. Vera il-jaxħaġa ġdida din, Ma din f'periodu ta' żmien fejn rridu naħsbu rridu nkunu iżed kreattivi. F'dil krizi li għanna, issa naħseb Malta bħala pajjiż dejjem konna kreattivi, vera pajjiż żgħir, meta kellna kriżi tal-ilma daħħalna reverse osmosis, konna wieħed minn tal-ewwel fl-Ewropa, naħseb għandna nagħmlu l-istess ħaġa fil kastan enerġija ġifieri nkunu iżed kreattivi. Ammont yeah, ta' hydrogen? Issa dik irdu naraw bħala gass jidher li hemm. Għanġeoloġiku nazzjonali. Malta dejjem tibqa' kwestjoni il blata kontinentali tibqa dejjem ma question mark. U dini għal risorsa enormi no? li għanna, li vera l-pajiz zaħir, imma l-blata kontinentali miex. Ma il-blata kontinentali biex niftemu, u ġiviri il-blat ta' taħt il-bahar ta' madwar. Il-bahar u xem taħt il-bahar ġiviri, tista' tinżel kilometri l-isfel ġiviri. Ovjament il-blata kontinentali jgħad determinata mod politiku pala frontira bil, jgħak jkunem bil bejn pajis u jħor ġiviri. Ġiviri hija jgħal blata kontinentali, miex bil-forxa ħagġa li jgħad definita mod geografiku jew geologiku. Imma diki pero il-fattu li jgħal Issa, il-hydrogen però għandu l-problemi ti kol, propju kien hem rapport tal-gvern inglis, il-hydrogen pala gass ħafif ħafna, għandu eh? tendenza jista jaħrab. tifrif mil-pipelines jista faċilment jaħrab. Ximpat ħajkollu il-hydrogen jek jizdit fl-atmosfera. Għanna, eh, rajna l-problema jek jizdit il-CO2, għet nħossu dik il-problema. Ximpat ħajkollu l-hydrogen, jista jkollu kollu illi fil-verita jisaxħa għansi il-greenhouse gases. Jamilomar. Indirettament, mux jamilomar, jħalli l-permanenza taħħom i Fili Jista jkunem impatt u ukoll. Fili dan r noħdu għattenti l-eknoħġu bċi soluzjoni, t-tkun soluzjoni li għatajba. T-tkun long term. Mux 50 sena uħra għna għidu s-sanna problema ġrida għunekka, uħdu n solvu. Fil-fat, forse kummen ġenerali, nitkelmu ħafna fu carbon neutrality unajdu 2050 l-enerġija kolla ġeja minn clean sources. Ir-realtà però ili att, att maħna senkunu zero energy use, zero, emissions, għalix. Għaxen kiek bizzet turbini u pannelli biex namlu l-enerġija kolla b-mod nadif, daw jirri ċertu risorsi biex tamilom. Issa, forsi xi darba naslu li tantem pannelli u turbini li anke biex namlu għamlu zaw l-enerġija nadifa. Però e kunu realistiċi. Aħna r realtaj li rridu naqsu kemm nifilħu, mhux li rridu bil-fors zero zero uh, fictitious number anke fil-matematika. -fil Vordri fil-realtà aħna rridu dejjem naqsu U hemm ħaġa oħra wkoll interessanti li forsi uh, wild card li hija il fusion energy for il fusion hija xi li għadha mhix żviluppata forsi rajtu xi news fl-injus, però ilhom ħafna ħadmu fuqha. Jekk jirnexxina na nifjużjaw żewġ hydrogen atoms flimkien biex tiforma helium kif fil fatt jiġri fix-xemx, l-enerġija tax-xemx minn hemm jekk jirni xina ekonomiku viabli biex namluwa fuq l-art, u impossibbli. impossibli, il-problemi tana kolla jieġi risolti, practically. It is a game changer. It is a game changer. Pero interessanti li għal professur irdu naraw, għax paru kolla għanda diskussjoni, għax l-edeja tal-Green Deal. Il-Green Deal miex edha taj, miex tik preskrizzjoni ta' kif asal għal-suppos zero emissions, imma edda ta' jilek titnaqqas l emissioni ta' CO2. Pero ma' t-mix edha ta' jilek fl-istessin li mandu xikunem emissjoni ta' CO2, għalfejn għax inti t-istati kumbattijom motiħor, per eżempju, carbon capture and storage. Dini importanti, aħna u malta għadna ma' bdejni xnit nitkallmu fuqa, għvern ta' l-Istat Uniti, l-Amministrazzjoni Biden, propju f ġematiru matiru, għaj investi 3.5 billion dollars propju f impjanti fl istat Uniti biex jabdu il-CO2 mill arja jessekwestrawa mill arja un bat jippumpjawa fi strutturi geologiċi taħt l-art u jibqa eħma l-miljoni ta' snin. Rita ku għam motiħor ta' kifħat naqqas il-CO2. Infatti, kwasi bil-forsi dun għamlu għadina, għax l-ammont ta' CO2 li jem tiġa fil-atmosfera, għanki jakin naqsu kompletament l emissioni jittana, għat ibqa xorta wahda għolja, li firja għna irridu n-neħu, irridu n-sekwestra u CO2. Rita ku għam metodu għiħor, li fi jistaj kollok impjanti li jadin juħorġu CO2, imma taqbdu dak, dak, dak u timpjantax biex najtek taħt l-art, inti xorta wahda tista tkompli. Solvejta xorta. Xorta wahda, solvejta il inti jgħat timxi mal l-obliki tal-Green Deal xorta wahda. imma dik jgħagħer n-nodu għattenti għalija, għax kif għal il-professur, zero emissions, CO2 emissions, rari, jew prazi impossibli n-għarru. Għifir id-duna f'dak l-aspet kol. Għanna mill-udjenza. Hi Not me, Hey Viva, Mela, Mela. Hi, uh, my name is Gabby. Is it okay if I speak in English? Yes, I still course. haven't grasped the, the yeah, <laughs> spoken language. Um, I was a master student until last Friday. <laughs> um, one of the things that I came across in my studies, which really interested me and it's um, directed to the geologists, is about um, shallow or very shallow geothermal energy. Um, we spoke a lot about offshore possibilities and Malta's limited um, by factors such as space, etc. Um, but in my studies, I discovered, um, for example, what they're doing on the continent, where they're using agricultural land or football fields, any um, swath of area that they have, to install shallow loops underneath the ground and generate electricity through that Uh, through that means. Would that be something that could be explored in Malta? Is it something that is already being studied? Or is it not interesting? Does Malta not have potential for this? Um, yes, okay. I mean, shallow geothermal, nista un um, pero lizjet li, li intuza fl Europa biex id-djar. iddiar. li tuża l-fat li iżjed ma tinżel l-isfel, it temperatura ħatkun iżjed stabli, all right, u tista tkun iżjed sħuna, iżjed għallu biex inti taħme l aklimitazzjoni tal-taddar tijag Però Pero, oħra li ja dik geotermil fejn inti t biex ti l-elettriku. Issa għal fejn etna għax l taħtna għanna il-soluzzjoni. Jif jgħak inti tħaffer l-isfel, il-temperatura tal-blat għat tibda tola. Issa jiddependi fl imparti tal-dinja ijat. Imma jissa jikunem situazzjoni fejn il-temperatura tan-tola u għatni t 100 degrees, etc. Fejlinti kun jaqbillek li t pompja l-ilma, daka jisir yis ħafna dak l-ilma, it-tellaw minn borħu l-ohra, u dik l-enerġija mbattużan biex id-dawwar il-terbanġi t-produċe l-elettriku. Issa d sistema nadifa ħafna, it-tik enerġija kostanti, 24 hours siħin kollu.

l-Ardarello Toskana da kilu hemm xi over 100 years ġifier, f'dan huwa impjant li għadu għaddej. L-Italja infatt hija waħda mill-iżjed pajjiżi fl-Ewropa li qiegħda tuża geothermal energy fil-European Union qed ngħidilha, xu bad l-Iżlanda u hemm it-Turkija wkoll. Però ħażit il-produzzjoni wkoll ġifieri qed jaħsbu xi jżidu għax bħalissa just percent qed jipproduċu mill-enerġija tagħhom mill-Italja imma jixtuqu jżidu iżjed. Issa Malta hija pajjiż viċin. Aħna għanna strutturi ġeoloġiċi Petin Offshore, eh, ma mux il-bot ħafna, illi jixipu ħafna ma postijiet fejn tiġa jow jew tiġa għandhom impjanti eh, geotermiċi. Per eżempju, fil-Germania, -Rhein, fil Rhein Valley u l-Svizzera tiġa għandhom impjanti geotermiċi. Aħna għandna strutturi geologiċi li jixipu ħafna dak li fil-Rhein Valley. U għedin viċin għana ħafna, Allura naħseb emmek jem potenzjal. Irdu naħsbu fuq għadina, dini għa enerġija nadifa, illu ma dinu koll jasbu biex jibdaw jużaw geothermal plants li huma offshore u koll, għallura muxet jihdu l-art ta' Malta li huwa limitat, u tik enerġija kostanti il-ħin kollu u nadifa. Imma mannix l-istudji bizzejiet geologiċi biex nkunu nafu xinu l-potenzjal ta'na u fejnu dak il-potenzjal, għax mux kollin kien da' għana, għax kollok dak li għajdu l-għu geothermal gradient li kunoli imma emdaw il l-possibiltajiet. U ma naħsib li għanna n Il-Komissjoni Ewropea edha t ħafna li n-imxuf dik id-direzzjoni, għaxdini għan vera sistema tadifa u ma dekx problemi bi għaxi viri, it għafi l-enerġija. Imma għirżu n-ibdaw naħsbu. Għani għol profs għabel biex n-respondi jek sar xi studju Malta. Yes, actually, wearing one of my other hats, jena kol l-art U din l-art ħelu li għedha parti f-proġett tal-Europa fe għet namlu shallow geothermal study on a historical building, il-Garden of Rest, il-Furjana, għedha il biblioteka il-Bibjoteka Nazjonali, il-Bibjoteka Nazjonali. Pero kif għal tajab il-kollegati għaj, mu geothermal, shallow geothermal is used to increase efficiency għammis uh, fil 16 degrees, per eżempju, bħalissa, għallurin tista istatuza l-ilma minnem biex s id-djar, jow fis sajf biex t id-djar. fil verità jgħila t-tuzza, fil-bħi tradizjonali għanna dik l-insejhu la il-kantina. Il-kantina fis sajf kienu jiftħuha propju biex jitħol fid-dar l-arja friska. U l-erin. Fil-sistema li jgħilna n fil-verita. L-erin biex jistorjaw l-affarijiet friski. Ekku. Mistoqsija oħra għal u deni, l Grazzi, għaw iħrawnek, sinju, għaw lewkom. hydrogen nistaqsi għalix inti għed teknologi għada miex matura. Matura, mela kif ħan għamlu pipeline hydrogen ready? xfixet n-investu eżat, ta' xikultant nibda naħseb il-li nibda nużaw ċertu klim biex n-nużaw. u l-flus fejet imorru, mor sens għax jek di t-teknologija miex l-esta, ma' l-għek pipeline l U mis oħra uħra fu semmejna il-renewables u anka bdejna nejdu jkonna l-interconnector biex nesporta u ma' jkun hemm l-intermittency problem. Ma' daka sa' fejna fim e ma' naħxem pajizi jamlu għamma dik tkun konnexxin differenti, għifiri jekk ħan għan importaw l-enerġija tradizjonali biex niftemu kif qed nagħmlu. Ma nafx forsi għalhekk qed nistaqsa x'intom kif tista' tesporta ir-renewables biss li ħajkonna żejda aħna li qegħdin ngħidu żejda waqt l-intermittency biex niftemu biex forsi nifmu għajja. Mela il-tieni domanda l-intermittency interconnector wa tuwej. Huwa connection jista' esporta jew jimporta. U li jekk kint qed tipproduċi wis enerġija maħni xemm għalissa, imma jek li jekk nistallaw li tisem il offshore u da ħanaslu hemm. Mhux il-ħin kollu ta' pereżempju fi spring, uh, f'ġranet, forsi f'ħinijiet li ma kunx qed nużaw ħafna. U iva tkun tista' tesportaħ uh, il-barra Malta tista' wkoll tistorjaħ u mbagħad naraw uh, sitwazzjoni xi tkun. Wrija kif ikuna batteries lokalment, nistorjawh. Dwar, dwar il-hydrogen pipeline, Il-pipeline inizialment kien se jisir u forsi xorta jkollu skop li jisir għal-gas, għax, let's be honest, dal-Power Station musse jispicċa għada, da Power Station imbena u Power Station għandu lifetime u lifetime tijaw probabli twassanna għal-15 sena uħra, 20 sena uħra. Sadakiz minn se kuna għadna t-nusaw għal-gas, jon kuna lebna xitib ta' gas plus hydrogen Issa seks għana il gas plus hydrogen, jow hydrogen, għax prespi l ġapuniza jizvilupaw teknoloġija biex jgħal il turbini tradizzjonali għal hydrogen. Ovvijament, se għabżan l hydrogen. Um, kif għalta uh, e Peter, mux da sek faċ li t imma mi ġast Malta,

Ma' naxmela, għallora, għax xikultan nibdana jtjistajkun għallora u koll u matjimponu xaħġa li għedin naħlu rizorsi taħna fuq xaħġa li għada mux l-esta. Għalliex xikultan tnejdu rridu n-kritika u ffritu, għalliex għed n-provaq n-istassi. Għalliex nibdana dem n-itkelmu, ma' t ka tal-renew, bil-sanarġan għajt. Sa fejna finn Danimarka u l-Ingilterra, link li u specifiku biex inti t sporta' u t-importa il-renewables u l-kurrenti jinqalbu. Jissa jina minni x-enġinir, pero kallini t-għalfija minna ħata finan, metan t-tanalizza ċertu proġetti. Għalek għet il-jaka jkuna minter għaliex ma nasibxie nambat bizzejed biex nambat nesportu, nisperta u kol il-palma l-Europa l-enerġija li ġeja min sorsi differenti, ġveri dik li mux għet fuq interconnector ġdid. Ħalli meta jkollna rinjubil żejda biex. U biex nimportaw però, eh, fordiri bħalissa il-popolazzjoni qed tiżdied. Il-konsum jekk jiżdiedu n-nies anke jekk jonqos il-konsum kull persuna, jekk jiżdiedu n-nies se jiżdied, turizmu qed jiżdied. Vordiri bħalissa ġa nixtiequ, mhux bħalissa naħseb palissa, l-prezzitu Meta l-prezzitu kunu baxxi, tajjeb li nistgħu nimportaw iżjed, il-fatt li jkollok interkonnekter hemm dak l-użu. Li tesportaw importa elettriku u elettriku, elettriku u elettriku. Wordri minn renewable sources jew minn sources oħra, tista' timporta u hydrogen Inti elettriku timporta u mhux hydrogen jew hydrogen il-pipeline. Sal pipeline li jkun hydrogen ready. Again, l-ekonomija tiegħu ma studjajtix forsi forsi tista' tajlin mhux, però nassumi li jen kik ikun l-pipeline biex nuzzaw għalax raħ 15 il-sena jew kem ħajtum il-lifetime għall-LNG jammel sens il-pipeline għalek jishtuq jibnu għalli ma nipqawx dependu mil-vapuri. Pero jekk ikun hydrogen ready u hopefully il-hope tal-Europa hija l-hydrogen ħajsir xi reali, u mbagħad se jkollna source kif nimpurtaw l hydrogen Um, Basikament li tijedu la' nebni u kifqal, għal, kif tajjeb, um, mux xaħġa pipeline għal gaz bis, mux seħallu ktibnih l-Europa l-issa. Għallu għal fat li tamlu hydrogen ready jista uh, jizir. Aktar mistaqsijt mill l-udjenza naħseb il-senju? Comment, please. Comment, literit. I'd like to comment on <laughs> what my... Yes, yes, of course. Energy security means producing in Malta enough energy for Malta's needs. It also means bringing into Malta over the inter interconnector Malta's total needs. Why? Interconnectors fail, we know. So we cannot rely on the interconnector for our energy. At the same time, power stations need to be closed down and also could fail. So we need to be able to bring into Malta enough energy over the interconnector to supply Malta's needs. Now, what are Malta's needs? If you look 30 years ahead, we're already falling behind in terms of what Malta's energy needs are. So we cannot waste too much time thinking about technology, thinking about hydrogen, thinking about future. We need to take decisions today, which will take us forward to our energy needs for 30 years, with the technology that is available today, as best as it can be done. This is a criticism that multinationals make about Malta is that Malta does not have a clear energy plan for the future 30 years, and one which is published. Because only that way can you look at the investment that is needed to, to keep the, the energy coming into Malta or flowing in Malta. I think that's why they're building the interconnector. That, that's one the part inter, of it. But you cannot rely on the interconnector. Interconnector is there to supplement your energy to be part of the European energy grid. Well, other for countries for, for do rely on interconnectors. Other countries do rely on interconnectors constantly. In the island island community, you cannot. Fair, an, fair enough. Can fail. It, they can fail. That's why the, the two of fail. them actually are being built, as far as I know. They are being built on yes. separate. Yes, so that they, one, if one fails, the other one will yes, fail. But if you look at energy security, the interconnectors have to be able to supply oh, all the. Needs. Are you recommending building another power station? We're already late. So you think we should build another power station? We need more energy produced on the island, yes, definitely. Well, I think And where's it going to come from? What kind of power station? Sorry. Well, what, what, the best technology that is available today because decisions have to be taken. Which is LNG. If you look, if you look at the if you no, I'm sorry, but if you look at the plans we have for let's say underground. Where's the energy going to come from? No. Today I mean, if we want an underground und if we want under an underground metro, an underground would from? take Years to build, yes, there are plans. No, there are. If years. we increase the renewables, plus we have the interconnector, plus all the other renewables, potentially we could double. The minister is obviously uh, saying more than 50. Potentially we could double the renewable supply in Malta yes. in 20, in, in yes. 10 years maybe. Yes. So the thing is with I don't think anybody well most people in this room I hope don't think we should be building another power station with LNG and there isn't another technology right now to build a power station. Renewables to go to that amount of renewables then you need to have parallel battery storage to I agree. take it and that's expensive. It's going it's down it's going down double digits every year. But it year. is expensive. It's already but been even today if you, want, if you want to put that up as battery storage you're already are late. That's not true. Actually, it takes but time. Just, you well, can true. buy you can buy containers, they ship them ready with two megawatts in them. And at you can just sit at, at what delivery? What do you mean what, what delivery? Delivery times. Okay, right now there's a crisis because of, of yeah. the electronics actually. Yes. But that's a year away. Even cars are saying in a year or two there won't be a glut. Yeah. So battery technology outside Malta now, the US, Australia the EU, they're implementing battery storage, yeah. so it's already happening. I can see a future where, yes, all or most of the energy in Malta, yes, it will be a while, will be renewable, and yes, massive amounts of battery storage, and there may be other types of energy storage. And then, um, of course, that also means that most of that will probably be <coughs> distributed around the country. Some of it will be in Gozo, some of it will be in, in the north, in the south, in the middle of the country. So batteries, that's the beauty of it. You don't have to put them all in one place like a power station, which, by the way, hedges your bets against failure. Yes. Distributed power, battery storage is a requirement. Now, I'd like to address a question to you, Professor Melistagno, about the university. We heard today about zero carbon emission, digitalization, and carbon reduction through digitalization. Does a university, being a seat of learning, have a, a, a microgrid? Does it have digitalization? Does it have a project for, for, for decarbonizing, which you can then share with the island so we learn about decarbonizing, learn about digitalization, and learn about the costs? Thank you. I cannot obviously speak in the name of the university. I'm here um, on my behalf. But what I can tell you is that the university has installed on all its roofs um, solar panels and also installed an energy saving system by replacing all the lights with LEDs and all that. There are other plans which I'm not, uh, I'm not leading, so I cannot uh, uh, for both reducing energy uh, and also increasing renewable energy. The, some of the buildings that are being built, the ones being built by university, are meant to be low energy buildings, are designed to be low energy buildings, and there's also a lot of research. Um, our group, for example, for the last 10 years, we've been developing offshore floating solar. We're actually one of the leading groups uh, that is developing offshore floating solar, and we're at the point right now where we have a patent, a filed patent. Uh, we haven't obtained, we've filed a patent. And we're in the process of um, hopefully commercializing and doing a startup to actually implement an actual pilot plant in the sea around Malta. Because, of course, if we're going to go to the next step, which the minister was mentioning, where you ask an investor to come and invest 10 million euros in an offshore solar plant, they'd want the confidence of having seen a plant for a year or two at sea. So, we're actually doing that. Um, may I add just a point to what the gentleman has said? Um, he spoke about long term plans. Now, the plans when it comes to renewable energies in this country have been focused on two basic um, um, sources um, solar energy and wind energy. But both of these sources are actually climate dependent as well. And we are living in a period of time where we have climate change. Now, this is something we have to think about in the long term this is an open question, but i think we have to be very careful. we are investing in technologies which are themselves climate dependent. is that the right thing for the future? the other issue is, is electricity storage. electricity storage. now, you need lithium, um, this element called lithium for, for um, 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 having these batteries. again, this is a geological aspect as well. Um, do we have enough lithium on this planet? Um, what is the, the, the situation when it comes to lithium and the environmental damage which is being done for lithium extraction? So we have to balance things out a bit, you know. We have to be sure that if we are going to take a certain part, um, that path will lead us to some kind of result, which is a positive result, not a negative result. There are other technologies that are already yes, quite yes, mature, yes, like yes. sodium batteries. Yes, yes. yes. And the, the climate thing, I agree with you 100%. One thing that is at the back of my mind is that for example um, in the last uh, large volcanic eruption the, the, the one that had darkened the sky um, in iceland no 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 i mean eight, 1800s when they painted the screen painting uh, Okay. Uh, i can't remember the name of the volcano right. but it darkened the sky for a few days if something like that happens yes, all photovoltaic plants stop or are, very, are going to yield very little uh, power. but that's why you need to have a mix, a mix of wind uh, and other things. and, of course, um, other technologies too. my guess is that backup uh, other sources will remain there too, like uh, modballed power plants. so it won't be impossible to, in an emergency, to start those backup. اكثر من سوسيت من لودينسا يو ايفا موسكات ام كل حتى تتكلم فوق الانتر كونكتر وكيف حنجيبوا الهيدروجين من برا ما تاو مالتا عندنا الماتاب و موت كيف تستا تعطيني الهيدروجين بالويست هيدروجين وما نعرفش كاوش اعطي البوليسي او مالتا فورسي اللي نستاو نعملوا الويست to hydrogen. Waste to energy aw li huwa il-polisi għaddeja bħalissa, sqallija bħalissa għaddeja tender fil-reġun ta' sqallija biex minnu interessat il-gvern ta' reġun temmek għedin jajdu biex jersu l-qoddim min rriti dawn l-impjanti tal-waste to hydrogen. Min l-stek għaw impjanti li ma joħraċ rebda emission, tajjeb, U naħseb li għaw Malta, wasanna l-bizbin biex innaqsu il density li għanna fija li għammal 230 tomna meħuda mill l li li kienem qabel. Plus l mqades mitfunin funin taħta, it-tillet ħagġa jgħja mill-230 tomna, f-25 tomna jgħja namlu l jgħja fil reclamation uh, sorry, nistaw nizaw l reclamation u koll, jek għamurru ta' reclamation u diġi ħagġa ma' uħra unkun ul-qatna tletta safar mux u jħabġa bla Ma' għanafx għaw xaħat mill-wej serf, pero u man ovjament ma' għanafx id-dettali da' kemm fuq, ma' li nistanajtu, safajna fien il-ma' tabaw għet jieġi estra til-gas u l-gas għet jieġi użat biex jieġenera l-elettriku. L-inċeneratur li ħajġi installat għawek u koll, ġeneral elektriku mill-black bag wastes, mill-wastes li ma nistawt nereċiklawom, u energy from waste jisiru koll fl-impjanti tal-tabarkat, il-matab, etc. Dak li lu anaerobic digestion. Eżattament. Ordiri anaerobic digestion għet issir Malta, il-waste kollu tal-tal- Vorderi il-waste kollu ta' għana, li l-likel, id dranac etc., et jiġi użat biex l anerobic digestion ħafna mill-enerġija sa' fien fil-fat jużaw għan biex jħadmu li l-om għax da' għandhom pompi, per esempio, bħal ta' dranac, għek għandhom ħafna pompi, etc., etc. Fudde, et jużaw għal-enerġija, ġa' et jissir. Il-problema tal-waste to enerġija, naqbel mi ta' vordiri, li għanna ħarsu li l-mata bħala risorsa. Pero, u forsi di tal-mining, etc., idija tajba u koll. Pero, waste, il-problema li għandek limitu. Għandek il-limitu ta' kamet produċi waste. For once li tużax kollu, bħi seta' għamil set importa l-waste, bħi seta' għamil For għorri realtà realta, tajjeb li nużaw da' kollu li namlu, pero dik erja li naħseb li fil-fatti ġa' għetnamlu mux ħazin. Għax kellek xie. Bl-istess impjant, bl-istess impjant kif għedin jamlu tal-inċernatur, bl-istess impjant li għedin jamlu bħalissa l-inċernatur li ħaj uħraċ l-istek xort għandak l-emissions. Meta t-mur fuq waste, għaw impjanti ġodda, meta t-mur fuq waste to hydrogen mill-istek ma juħraċ l-ebda emission. U l-ħagġa l-uħra jgħja, għet li qed tissir lawnek t ħafna postijiet meta tista tinkorpora kollox f'post wieħed tnaqqas mid-density li għandek għax qed tagħmel il-land fil mining kif qed ngħid kif irrepetajt qabel u inti qed tuża il-rizorsi minn hemmhekk stess li jumbat jekk ħajmur il-policy il-gvern ġdida li forsi jagħmel land reclamation għandek il-materjal il ġeles għax tista' titfgħu ġol-baħar għax ikun letteralment mejjed. Ok? U li qed jestraktjaw il-gas bħalissa. Il-gas, il-gas mhux qed jestraktjaw minn hemm għet jissipja anke minn ġol blat u ħirax anke minn ġol bahar, jek moru t fejn il-qadi emmek dik il-bahar. U t-tip ta' gas li jgħat joħroċ minn għal maestra u tip ta' gas, t-sakilin gas. Għagħuħra, għagħuħra, kem najd l Konkludi hydrogen, ma għatt korpora, mandek xal fejt ta' sporta il-hazard dis waste u laffarit l-ohra ta' waste din esporta nistaw nizaw kollo xa u, u bistudju li għanna bi 25 megawatts nistaw nam bil-skart bil li għaw. Jien naħseb, għagħem, ma nistax nitkellem fissam la' l-gvern u la' il-waste serf, pero naħseb li jgħem teknoloġija viabli il-gvern jikonsidra. Kwalinkwa gvern, Tavordi, jajda, jesme, viably, ta' vordi, għax da' ovjament ħatmu u teknologija viabli u li ta' mel mill-lat ekonomiku tiġi studijata. Um, li, li najdu pero li fil-waste to energy kif konat najdu dranaċ il-household il, uh, waste għat jintuża, u fil-fat dik kienat wahda mis suċessi naħseb dal-pajis meta tabdien għamżaw ir recycling tal-ikel ħadmet in nis kooperaw, il-poplu koopera kultant li maħalic il-ministru forsi u li naħseb mark min għal fu il-regolamenti kultant veru għandak bżon mux bis il-karit ma għandak bżon l-stick il-regoli fejlu nuk u post li għatmatara karotza miex jafast, għedaj speed camera. Għardini jekk għandek xaħġa li obbligati, l-istess ħaġa, per esempio, immissijajna f'tit-opportunitajiet li ma minnix liġijiet u mux s-sata 20 sena ilu. Li per esempio kull bini ġdijt, jow li għamel major refurbishment, irritu kollu il-pannelli fuq il-bejt, jow, il jow sola water heaters, għax kik għara kam installajna izjet. Furi emma fari tuħra xistaw namlu, looking forward, dan uqtan uqtan iċ ċissa, issa ċ nistan għamil ma'u l-qoddim. Forsi għet nsemmu l-landfills, ma' ninsawx li l-landfills u ma' importanti ta' CO2 u meeting gas, li dak li uħroċ minda, li u ma' greenhouse gases. Issa, emmek ridu l-koll nid-deċidu, għan ipqaw għahna nil-landfill specialment l-organic waste għana, jek sa' nipqaw nam l-wek, għallura post f-Malta li għaj kunem emissionijiet u li jinta CO2 u meeting gas. Nifiri, again, għanna problema mekka, nifiri, nifla għeddin n-naqsu, n-kuna t-nzidu. Nifiri, n teknologi alternativi ta' kif għan n-disponu bil-organic materials. Għan l ħar mistoqsija ta' Daniel? Għan s-konkludu. Għan s mistoqsija. Għalija jja ta' parados. fil-fat xie xur jow jow mux iktar minn zena ilu, hemm bosta gruppi ambientali kienu għet kienu għet jiprotestaw kontra solar farm, Niftakar, għaxtuħu l-arja arabli. Issa nafu li qed ninvestu investu naħsbu f imma jieħaf nirħas, n li l-inkunu onshore. ċtaħsbu fuq dal parados li għekħanibnu soħler farm fart li hija arabli, d-istat n-tużar raba, mill-food security, u n ktar mill-energy security, għunenu l-climate change, etc. Għandi kurzita ċtaħsbu f-f-kontradittorja, pero jina update fil-bidu, għal-semmejt li Malta pa jistram, pa xaħna tan taħna dens li kull laqra jien kont neċ l-Amerika. L-Amerika taqta' siġra ħatmetika, me sa' l-fohra ħdeja. Għawek ta' siġra, iċaħi bdew ċemplu l-talera, etc. U jagħmlu, għax għaxaħna bżon li proteġu kull siġra. Pero ma nixtiqx nara jien li jiena xienzjat ta' solar, ma nixtiqx nara solar farms jirreplejsi raba l-ewwel net għax jekk ma nogħġ attenti ħankerħu l-pajjiż. Immaġina taħt l-Imdina jkolli solar farm flok nar taħt l bil-ħdura u bil-fjuri nara solar farm. Ma naħsibx li naslu hemm. Hemm postijiet fejn nagħmluhom u by the way, hemm kil bjut fuq id-djar, fuq il-fabriki, fuq l-iskejjel, fuq binijiet oħra, probabbli ba' biex nagħmlu hekk good nirdupjaw li għamilna sissa ta' jekk veru nużaw kull qatra imma rridu veru ninużaw kara, rridu jisru inċentivi biex per eżempju minn għandhom pjanti għamel ieħor, rridu jisru inċentivi biex um, kif qed ngħidu minn ma kellux interess jagħmel impjant forsi jew nisforza biex jagħmel impjant, jew nħajruh biex jagħmel impjant u u um, naraw x'istgħu nagħmlu. Hemm kif jidħlu impjanti, pereżempju uh, fil-village course, noqdu attenti kif isiru solar water heaters u l u l-pannelli biex ma jagħmlux ħsara l-ambjent viżwali. L-istess ħaġa immaġina tara knisja tal-mosta u ndar l pannelli Tajbal għall-ambjent imma mhux tajbal, l ritratti li ħidu t-turisti u li pjaċir naraw Vordiri ma nistawx uh, kif jgħidu bl-Ingliż, we cannot throw out the baby with the bath water, irridu nagħmlu affarijiet bis-sens ħanitlobkom t-konkludu di diskussjoni u kollet namluwa fil-kontest li Malta għed t-benefika mill fondi ta' Recovery and Resilience Plan, Resilience Plan ta' wara l-pandemija, ma u koll minn dan il programm ġdijt tal unjoni Ewropea jismu Repower EU, il-li l-Unjoni Ewropea għed t-prova tejn li l-pajizi jgħamlu xaħġa biex ma jibqawx dipendenti fuq l-enerġija b-mod speċali li t-ġimirussija din ġrat wara l-gwerra tal-Ukrajna u qed nindunaw li aktar minn qatt qabel naħseb semmejtu dak il-pipeline l-Ġermaniżi ridu they have to rework l-idea kollha ta' kif iġibu l-enerġija. L-idea hi li kull pajjiż ikun daqsxejn aktar suffiċjenti f'kif jipproduċi l-enerġija. Nixtieq noħdilkom l-aħħar kumment nibda minnek doktor Gatt nispiċċa bik profs unalqu. Ekku, aħna pala pajiz zaħir, ridun kun użjet kreativi, e, ridu naraw x għanna, palissa e, kifat għabellet fokaw fuq solar u wind li għatajje, memem xeħazin, għanna nkomplu, pero ridu naraw x-alternativi uħrajn. Aħna pala kamra tal-ġeoloġi edin niproponu kol geothermal energy. Dini għal ja, po potenzjal li naħsa nħarsu leħ, e, x huwa tista tkun parti mis e, soluzzjoni għal pajizna, soluzzjoni nadifa u koll, u li -tina enerġija long term naħseppina għanna nibdaw naraw x'alternattivi hemm. Irdu n fuq f'naħseb ukoll nabdaw naħsbu wkoll fuq carbon sequestration u ukoll u storage e, taħt l-art għax dikha wkoll probabbli hija ħaġa li għandna nagħmlu. Il-Gvern Amerikan propju, ftit ġimgħa tilu ħareġ proġett għajon e, fuq xi 3.5 billion dollars propju biex ikun dal carbon sequestration u, u, u dan. naħseppina irdu naraw alternattivi differenti mhux nifokaw biss fuq wieħed jew tnejn imma kompletament gamma ta' alternativi differenti. Professor? Naqbel ma' naqbel miegħek kif l-senjur. l-ewwel. Kull soluzzjoni vijabbli għandha tiġi eżaminata. Waħda area ma semmejx però forsi xi semmi, hija riċerka. Malta għalkemm aħna żgħar m'għandniex risorsi li għandhom pajjiżi bar, u laqas n-numru ta' riċerkaturi, però qed issir tajba ħafna Malta stess u għal kemm il-fond fi fir-riċerka f'dal-aħħar 10-15-il sena, però qatt m'hemmx per pereżempju aħna nsibu problema dal-proġett tal-offshore solar, per lu semmejna. Ħafna mill-fondi Maltin huma limitati għal 100.000, 200.000. Tassal biex tamel ċertu riċerka, imma ċertu riċerka oħra 39 miljun, 3 miljun. U mhawnx dak tit-ta' fondi available għalina il-kollegi tana l-Olanda, l-Germania, etc. ikollom dat tip ta' fondi. Allura, kultant tant insibu dik il-barrier, dik il-gap, biex naslu fil-pass li jmiss. U għaf interess tana bħala nazzjon tal-pajis li jekċ bilin għam luwa. Speċjalment xaħġa nativa, xaħġa li għam għaw, vintajni għaw, zviluppajni għaw. U għaw taw ħafna nis kapaċi u bħalman sibu għanki fin negozju għom għalta resourceful ħafna n-nis. Vordi rifiri għalta għanna bżon investu kol firri ċerka. Pero, egen, il messagċan għandu jikun, il-teknoloġija kolla li għawillum, u il-teknoloġija kolla nafu bija, u li jista jkun seti ġiru din konsidrawa u jinzommu moħna miftuħa għal kul possibil ta' uħra, jekk jinsibu l-hydrogen taħt il-bahar, jinn jinkun l najt e għammaru għal-hydrogen. Għax, uh, ovjament, uh, nużaw dak li għanna. Grazie Afna, professor, Dr. Gatt. Thank you very much. Eh, fejn, aħsibt li għastada l ktamil il-komment konklusif. Niringrazzja ħafna tal-li kontu għonek, niringrazzja l-kom li kontu fl-udjenza. li daw kolla li. Nirringrazzja għal daw li segwejtuna mid-darja u mufuq xol u għat li għed t-skartaw xida xen zaħira. Naprezzaw ħafna li kontribuċejtu mens, mens, mens għal-ġdawni t-tibta diskussjoni maħelti ħafna. Nirringrazzja għal u l-ġurnata tajbal kullħat. Grazzja ħafna.